Ok, se ta li mis il Vangelo ta' Giovanni, ta' Matteo, skużawni. Issa kif Ġesù ra folla madwaru, ikmanda biex jitilqu għanna ħal-oħra. U resa għalajh u jgħat skrib u għallu għallem. Sen segwik kull fejn tmur. Ġesù għallu. Il-volpijiet għandhom it-toqob u t-tjur ta' s-sema il-bejti tagħhom. Imma bin il-bniedem m'għandux fejn imit rasu. U ieħor bid-dixxieb li tiegħu qallu sit, ippermetti li l-ewwel immur u nitfen lill-missieri. Ma Ġesù qallu segwini u ħalli l-mejtin jitfnu il-mejtin tagħhom infushom. Amen. Sieta Smawiet, grazzi tal-li tul iż-żminijiet inti rrelatajt mal-poplu tiegħek u ta' bil-ħaq tixtieq li bnedmin kollha jsalvaw jaslu għall-arfa tal-verità. Id-difett huwa fina, mhux fil-mħabba tiegħek, mhux fil-ħnina tiegħek, mhux fil-fedeltà kbira tiegħek, ma fina nfusna li nagħlqu insoddu idnejna, li nagħlqu għajnejna u nibqgħu stinati. Grazzi missier tal-li inti oġbok illi tiġbidna lejk bil-ħlewwa, tiġbidna lejk sabiex saħansitra tintroduċina fil-familja tiegħek u tajtna sit fuqna, sit tal-ħajjin u tal-mejtin, sit ta' kulħadd. Għalhekk nitolbuk mulej biex matul din il-sensiela fejn qegħdin għaddejjin pass pass tul il-Vanġelu skont Mattew, għatina mulej li l-ħajja tagħna ssir aktar rikka, aktar sinifikanti kif aħna nirrispondu sewwa għal din il-bxara tajba illi ġabilna ibnek sidna Ġesù Kristu. Ġesù matul il-ministeru tiegħu tagħna diversi wedi sbieħ. Itolbu ta' ilaw, miġi għandi ma' kacċiex il-barra, semmur nħej post għalikom u mbagħad nerġa' niġi biex noħod komand. Ċertu wedi li tawna direzzjoni totalment ġdida għall-ħajja tagħna. Frattant Ġesù qatt ma' wedna illi matul il-mixja tagħna fuq l-art bħala dixxipli se ikolna kollox żombor, kollox wart u żgħar. Dik qatt ma għala u lanqas aħna għandna nippretendu mingħand Alla missierna li jagħmilna kollox ħajtna lixxa, kollox fuq ir-rubini, kollox għaddej lix, le. Il-realtà mhijiex hekk. Aktar u aktar meta aħna nixtiequ kif għandu jkun illi nkunu mhux biss nies konvertiti, mhux biss illi ipprofessajna il-fidi Kristjana, imma li rridu nkunu disċipli, studenti, allievi ta' dak li mgħallem suprem li deher fostna. Li deher fostna jagħmel it-tajjeb u għallem il-verità illi sema mingħand Alla. Hawnhekk, allura Ġesù se jagħtina u se jagħmilna konxi aktarx xi sfidi hemm quddiemna aħna li rridu nsiru disċipli tiegħu. Ġesù jrid disċipli tiegħu. Li kieku Ġesù rid il-folol il-kbar, qatt ma kien idur lehom u iwissihom, jiftħilhom għajnejhom bir-riżultat li ħafna drabi dawk ħafna nies li kienu msejħa disċipli tiegħu reġgħu lura u marru minn ġew. Ġesù ridna li nifmu sewwa x'inhuwa il-programm tiegħu għal xiex ġie f'din id-dinja u x'irid jagħmel bil-ħajja tagħna. Bil-ħajja tagħna jrid jagħmel trofej għal grazzi tal-Alla. Trofej nies illi ta' bil-ħaq min jarana minn issa stess jibda jilmaħ, jibda jirrealizza kemm il-grazzja tal-Alla kapaċi titrasforma l-bniedem tajjeb u eventwalment illi Ġesù nnifsu jilqana fid-dar tal-missier fil-ġenna infisa. Allura Ġesù ma jpenġilniex ħajja faċli jew idealistika bħala dixxipli tiegħu. Għal kontrarju, Bibja tgħidilna li rridu nħorġu barra mill-kamp, barra mix-xadba u nerfgħu fuqna l-għajb tiegħu. L-għajb tiegħu was-salib. Ġesù l-ewwel kwalifika għad disċiplar, l-ewwel kwalifika għal dawk illi huma interessati biex isiru disċipli tiegħu
هو اللي احنا نجدو لنفوسنا نرفعو الصليب كل يوم ونمشي ورايح لرفيه تاع الصليب اللي هو هنيدوك الشافتا على كل ديشيبل. ما نستاوش احنا نعدو قدام، ما نستاوش نفانساو من عير ما نسوتو متروهنا على داون الليفلي اللي اتيتينا سيدنا جيسو كريستو. اريدنا اللي نكالكولاو سوا ونفمو سوا سابيش نكونو كاباتي ونكونو كواليفيكاتي بيش نسقوخ طول أمورنا كلها. سالبيرا كون عدن نايدو داك ما عدوش يجي الكنيسة وديك والقاس عليش لسبال فوندامنتالي هو اللي داون الناس ما يكونوش اكالكولاو سوا، ما يكونوش بروفاو يسسياو تنفولفي din il-ħaġa li tkun disċiplu ta' Ġesu. U allura jew jaqtaqalbhom jew jiġbgħu jew ikun hemm interessi oħra illi jattirawhom iżjed. U allura dawn in-nies jieqfu nofs triq isofru disfatta fil-fidi tagħhom, ovvjament għax ma jkunux disċipli, ma jkunux fidili vera mill-bidu. Ġesu hawnhekk matul il-missjoni tiegħu isemmi diversi sfidi, però hawnhekk isemmilna tnejn. Tnejn żewġ sfidi li aħna rridu nikkonfrontawhom u nifhmuhom sewwa. Il-huma tant tant importanti. L-ewwel nett, Ġesu qed jgħidilna: lest bħala dixxiplu li tgħaddi mingħajr kumdità. Lest li tgħaddi mingħajr kumdità. Il-kumdità llum nodduha għidulintom bħala neċessità vera, huwa neċessarju li kolli television kbir, huwa neċessarju li kolli l-internet, dawn kollha kumditajiet. Jekk Ġesu jsejjaħlek biex tinqal minn pajjiżek u tmur missjoni għal-bandu oħra, lest tagħmilha. Ma jfissirx illi Ġesu ħajċaħħadna minn kull kumdità, imma lest mentalment li jekk jiġri hekk tibqa' miexi miegħu, tibqa' miexi warajh issegwih bħal ma kont qabel, jew dak il-kambjament ħajfixklek, ħajskandalizzak. Irridu allura nikkonsidraw għaliex lesti li ngħaddu mingħajr kumdità li s-soċjetà tagħna tgħodda bħala jett għalina. Dan l-iskrib li mar għan Ġesu. L-iskribi fi żmienu kienu awtoritajiet fil-liġi l-Udija, kienu assoċjati fil-qrib mal-Fariżej, allura kienu miżmuma fuq iċ-ċlidejn, kienu l-krema tas-soċjetà, l-krema tas-soċjetà. Kulħadd jaħras lehom, kulħadd jammirhom, kienu anke jindieħsu fil-politika tal-pajjiż. Per eżempju, meta s-slat maġi marru għand Erodi, Erodi ġema flimkien l-iskribi u saqsihom fejn kellu jitwieled il-Messija. Għandna l-iskribi li qegħdin ħanejdu hekk fl-ogħla skaluni tas-soċjetà. U dan l-iskrib li l-Ġesu jgħidlu jieqal hemm ħan segwik kull fejn tmur. Dak iċ-ċertu entużjażmu, dak iċ-ċertu enerġija, dik iċ-ċerta pożittività. Frattant, Ġesu jgħidlu hold your horses. Taġġiġ, ikkalma ftit, poġġi bil-qiegħda. Tirrealizza li imqar it-tjur għandhom il-bejt tagħhom u l-volpijiet għandhom it-toqbiet fejn morru jistkennu bil-lejl. Però bil-bniedem, ġifieri dak li inti beħsibek issegwih m'għandux fejn mitrasu. Fatti Ġesu għadda il-Ministeru Pubbliku tiegħu, apparti li kien għex ħajja ta' faqar bħala sempliċi mastur daxxa, għadda daqqa jorqod għandik, daqqant l-oħra, daqqant l-ieħor. U kien dipendenti prattikament fuq il-karità u l-bona volontà ta' nies oħra. Dan l-iskrib huwa prattikament għallim għallim stmat fis-soċjetà tiegħu li qed jipproponi li segwi għallim ieħor. Dinha xi ħaġa diffiċli. Meta inti għallim u allura se issegwi għallim ieħor, trid titgħallem twarrab it-tagħlim tiegħek xi ftit jew wisq sabiex tadotta tagħlim ġdid. Però dan l-iskrib ċertament ra appell f'Ġesu, ra appell resaq fuq u kelmu, kien attiraħ leħ, però Ġesu għaraf illi sempliċi emozjonaliżmu mhux biżejjed. Mhux ħajtik fuel biżejjed biex tul omrok kollu issegwi lil dan li m'għallem illi m'għandux fejn mitrasu. Għax Ġesu
fejn l-Vanġeli jgħidilna fejn mitrasu, fejn mitrasu Ġesu. Meta kien fuq is-salib. Marku jgħidilna Ġesu mbagħad mejjer rasu u rat ruħu. Il-bqija Ġesu ma kellux la akkomodazzjoni komda, la lussu, la jeddijiet għadda bil-minimum. U lil dan l-iskrib illi kien qed jgħix fuq fil-kumdità. Ġesu sfida għallu lest li tgħaddi mingħajr il-kumdità li tant inti mdorri biha. Aħna bħala bnedmin l-emozzjoni kultant tagħmel bina. Tagħmel bina. Nisimgħu xi ħaġa u dmuħ joħroġ minn għajnejna anke naraw film, nħossuna qalbna tinafas. Emozzjonijiet. Huma tajbin. Però jidu noqdu attenti illi l-azzjoni tagħna jekk aħna ħanfasslu ħajjitna u ħanajdu ħanimxu f'din direzzjoni. Dinja triq dejqa illi jiena rid timxi fiha. Bl-emozzjoni biss m'intix ħatasal. Irid ikun hemm rieda soda, rieda riżoluta, irid ikun hemm il-grazzja t'Alla illi issostnik u inti bit-talb tkompli tfittex dik l-għajnuna l-emozzjoni nagħżmu biss. Ċertament mhux biżeħ. Pietru ma kienx emozzjonat u l-Ġesu ma qallu jiena ħansegwik kull fejn tmur u jiena lest li nagħti ħajti għalik. Ġesu qallu qabel ma jidden is-serduq tkun ċħatni tliet darbiet. Il-lejla stess. Rid jagħmlu lezzjoni eżattament bħal dan l-iskrib illi li timmira fl-għoli ma jfissirx li bil-fors ħa tolqot. Ġesu jridna nkunu ottimisti vera. Il-Kristjan għandu jkun l-ikbar ottimist fuq wiċċ l-art. Nemmina għaliex meta naraw x'tmiem għandna, it-tmiem tagħna li ħanqat inkun fil-glorja u werrieta t'Alla u werrieta ma' Kristu, ma tistax ma tkunx ottimist, ma tistax ma tarax is-sabiħ fil-ħajja, ma tistax illi inti tgħid wow, x'tama għandi quddiemi, u għal xiex qed iħejjini Alla, u x'toqol ta' glorja hemm lest għalina. Ottimist imma realist ukoll. Mhux ottimist brasna fis-sħab, imma realist. Iridna nkunu realisti. Iridna li nevalwaw sewwa kif jgħallimna tajjeb il-klassiku ta' John Bunyan, x'jismu dal-ktieb? Intom tgħidu li l-avvanz tal-Pellegrin. Però l-awtur innifsu araw semmih il-ktieb. L-avvanz tal-Pellegrin minn dinja għalli ġejja rrakkontata f'tixbiħa ta' ħolma l-ewwel parti li tur it-tluq tiegħu il-vjaġġ perikolus u l-wasla b'wiċċ il-ġejt fil-pajjiż mixtieq. Ħafna nies bħal tal-iskrib jinsew jew laqqas biss jikkonsidraw illi hemm vjaġġ perikolus. U l-vjaġġ perikolus huwa l-parti l-kbira ta' dal-ktieb. Il-parti l-kbira illi tiskrivi lek. Il-tentazzjonijiet, it-tiġrib, l-attrazzjoni tad-dinja, is-seduzzjonijiet minn kull naħa illi kapaċi jgħelbuk jekk inti ma tafx x'inti tagħmel. Iva, ottimist imma ottimist realist. Ġesu band oħra jgħidilna minn minnkom irid jibni torri. U l-ewwel net ma joqgħodx bil-qiegħda u jikkalkula n-nefqa għaw xi imprenditur Malti, il-bini tiela madwana kullum kien. Imma da jaf li jekk ħajibda jolli bini 20 solar, kif qegħdin isiru moda li nagħmlu, tajjeb, irid ikun jaf li għandu kapital biżejjed biex mhux qed jieqaf nofsu. Jekk jieqaf nofsu jħallihom bad isu shell, tajjeb, jgħaddu nisejdu l-kumpanija ara kew marri. Bdew u ma komplewx. X'tred dik kolaġni. Mhux sew nagħmlu li tibda u ma tkomplix. Allura trid tikkalkula n-nefqa biex tara jekk għandikx biżejjed għat l-estija tijaw. Li ma jmux jiġri, meta jgħet il-pedament u ma jkunx hemm u ma jkunx kapaċi jtem il-binja kompletament li dawk li osservaw jibdew jirritikolawh u jgħidu dar-raġel beda jibni u ma kienx kapaċi jtem. Trid tkun hekk? Trid tkun wieħed li tibda ma' Ġesu u ma tkomplix ma tkunx kapaċi jtem? Għalhekk Ġesu araw xaqal u xdan xerf mis-sema. Ir-risposta li ta' Ġesu. Kunaf illi anke l-annimali għandu fejn joqogħdu, ma bil-bniedem m'għandux fejn imitrasu. Lest li tidħol għal din it-tip ta' ħajja, għal din it-tip ta' avventura, hekk mela jkompli Ġesu
كل واحد منكم اتندرسان انديفيدوالمنت اللي ما يرنونسياش البوسيدمنت كولا تياو يريدو انشيدو كل ما عنا الجيت كولو تانا ما تستاش كون ديشيبلو تياي altrimenti إسا الا في البونتا تياو الا في الجنورس الكبيرة تياو طيب نورمالمنت اهالينا وانك ورا نكونفرتو اهالينا نزاو ونقاودو الدار والكاروزا اللي كالنا قبل فيرا ولا فيرا اما في الموحتانا احنا بريباراتي اللي يك المولايد لنا ارى اطلق دارك اطلق بايزك وريدك تمور بايزي هور لست تعملها لست تعملها مش هكول هات ايفا اما اللي نكون لك التبتانيس إلاش من المومنت الكونفرزيوني الجي تانا ما يبقاش تانا إما ننسيرو أمنستراتوري تياو نحدمو داك الجيت على جلوة الله وعلى فانس تسالتنا تياو ملا جسو للتال سكريب لا كريتيكاح ولا أسواربو ما قالوش أصطفش التتايد مور لا السكريب عملو أسرفاتسيوني جسو عملو أسرفاتسيوني أخرى بيش يجيبو في سنسيخ بيش يجيبو في سنسيخ أتي قالو لس تايش من عار أسي من عار بستيجيو من عار بوبولاريتا انت بحاليسة بوبولاري بنينا بو سكريب فوس إزرائيل داك النار شي تتزياد ها إيساك أفوكات يو أسيس فايزنا كل حد تسلم لك كل حد يعطيك نور جيخ ما لاس تسا اللي تعدي من عار بوبولاريتا ومن عار أنك كومبانية أما تدوش اللي كل لك المهنة inħossu fina nfusna l-innis warbuna verewla. Għammek dik indikazzjoni ta' disċiplar vera. Li lest li naħaddu minnaj kumpanija, lest li noħduwa kontra l-opinjoni publika, lest li nkunu anke muljat u dimin nisiva. Ħajajruna, ma importax. Bini da' askallu fejn mitrasu, xti pretendijen il-disċiplu tijaw. Lest li tkun maħdu bħala zibel. Skużawni l-kelma. Ma l-Apostolo Paolo jgħid aħna sirna bħal kieku l-iskart tad-dinja li xkuma ta' kollox s'issa stess. Li xkuma hija. Dak li jibqa' fil-bettija wara t-battala mill-inbit jibqa' dak il-dregs, dak il-ħmieċ tal-qasra tal-inbit. Dik tintrema. Aħna qisna nies mormija fid-dinja. Għaliex għax ma nappertenux għad-dinja u Ġesù. Lil tal iskrib qed jgħidu inti mqabbazzew fis-soċjetà. Eru ekku ma fis soċjetà ta' bħalissa. Lest li tinqala minn dik is-soċjetà. Naġġed mhux bil-fors kull disċiplu jiġrilu hekk imma titkun preparat għal din l-eventwalità u x'vera. Kemm huwa ġenwin l-impenn tiegħek ġifieri? Bħalissa, kemm huwa ġenwin l-impenn tiegħek? Jew forsi qed tagħti diskors impressjonanti tikkonvinċi l-ħadd ieħor, però m'hemmx dik l-affermazzjoni mentali fik innifsek. Illi jekk jinqala l-bnazzi u jinbidlu l-affarijiet ħadd komplimixi. Ġesù jafżana kontra disċiplar irħis. Illum il-ġurnata, il-Knisja, l-hekk imsejjaħ Kristjaniżmu ibati ħafna minn disċiplar irħis. Disċiplar least common multiple. Ta' l-inqas. Li ma jiddomanda xejn minn għandek. Da ma jaqbel xejn. Mal-tallim ta' sidna ġesu. MacArthur jgħid il-ħajja kristjana mhijiex billi żżid il-ġesu mal-istil tal-ħajja tiegħek. Ħafna nies hekk jagħmlu. Witellgħu posts fuq il-Facebook u tajt imma jiena ġrali hekk darba ġiet waħda persuna mhux nur dettalji, ma qalt li qatni kristjan bħalek. Għax għalula dwari meta daħlet dal l-istabbiliment biex ma nkunx speċifiku. U ġiet fuq qatt li qatt Kristjana bħalek. Qed tilha fraħtilha, però ma dox ma bdejt ninduna li hemm xi ħaġa li ma ddoqlix. U llum il-ġurnata nara x'post tagħmel fuq il-Facebook. Tgħid dinji kollox ħlief Kristjana. Emozzjonaliżm. Laqata Ġesù dak iż-żmien? Laqata? Appella ġiet attirata lejh u dasek. Ma kartu komplijajt imma mux li zzit il-ġesu ma l-istit tal-ħajja tijak, ma t-rinunzi għal-ħajja personali tijak, għal-tijaw, u tkun lest tħallas kwalunkwe prezz
ريكيست منك. متى شي كريستياني يتلقوا انا نالو اليوم فيرا يبداو براد الشيبلو ما يكمبلوش برو نعرفو الدنيا رياليتا ومانيش مانتيش تسكاندالزانا ببيع تافزانا دوارا ما فريي في الديليا الفيرا ايفا ما فريي بالحية الجاردينار يعتخهم ويشيرهم في النار عارف اش مو مش برودوتش فروت مو مش برودوتش فروت طب الهاء داو الناس نكونفوندو اليوم انك نطلبو اليوم però forse najdu allura daka tela fis-salvazzjoni tiegħu għax hemmhekk ninkwieta jien issa jiġi l-istess. M'għandux għalfejn. Jekk inti qed tagħti każ it-twissijiet ta' Ġesù u tagħti każ l-isfida qed ipoġġi quddiemna u tkun lest bit-talb bil-grazzja tal-Alla illi tilqaħħom hemmhekk iva tista' tkun ċertissimu li inti tinsab fit-tieqdeja u Alla se proteġik tul it-triq kollha. Tul it-triq kollha. L-Bibja tafferma illi Lot jittalla meta Alla tagħna l-ħajja ta' dejjem, meta Alla tagħna l-fidwa ta' Kristu, meta Alla tagħna l-ħajja eterna dawn ma qgħod jitkbar tagħna. Ma jħodhomx lura. Huma irrevokabbli, Ruman 11, mhux vera. Huma irrevokabbli. La darba Alla tom mhux se jiddomandhom lura minn għandha. Li jiġri huwa lid-dixxipli superficiali flajn in-nies jidru bħala dixxipli fir-realtà mhumiex hemm. Ta' dixxipli superficiali motivati mill-emozzjoni biss inevitabbilment ma jkomplux. Ara xejt il-Vanġel ta' Ġwanni. Issa kif kien Ġerusalemma għallejt matul il-festa, ħafna emnu f'ismu meta raw il-mirakli tiegħu li kien qed jagħmel. Imma Ġesù ma fadax li jinnifsu lilhom għax kien jaf il-kulħadd u għax ma kellux bżonn li xi ħadd jixidlu dwar il-bniedem għax hu nnifsu kien jaf x'hemm fil-bniedem. Ġesù jaf x'hemm f'qalbi, x'hemm f'qalbek u f'kull bniedem ieħor. Jaf inti x'tiegħu, jaf tappartinix għalih. U dak li ma jpartunix għalih, għalkemm forsi jagħtu reċta impressjonanti qudiem ħadd ieħor, eventwalment se jitbielu, se jinxfu u jisfu ma'u fix-xejn. Ġesù nnifsu kien jaf dawk li huma tiegħu. Wara li tilqu' ħafna nies, Ġesù jdur fuq id-dixxipli tiegħu u jgħidilhom però intom ma tridux titulqu wkoll, veru. Hekk il-Grek hekk taqrah hekk ifisser. Imma intom ma tridux titulqu wkoll, veru. Ara kemm nies qed jabbandunawni, ara kemm nies sejri lura ma ġobhomx it-tagħlim tiegħi, imma intom le hux veru. U Pietru qalu mhux qed nimorru. Inti għandek il-kien taħt għadhom, dik il-persważjoni. Inti taf taf hemm miexi, taf f'liema direzzjoni ta' u taf ukoll il-perikli, u taf l-azzard, u taf illi miex ħajja wartu żardi. U miex għal kulħadd. It-tieni sfida li jagħtina Ġesù kważi kważi hija eqel mill-ewwel waħda. Lest għaddi minar l-eżis tijak. Lest għaddi minar l-eżis tijak. L-għalix dana il-disċiplu liħor għallu, mullaj, nġi warajk, imma l-ewwel bil-kondizjoni jidda, mela minu li maqallem? Għax li maqallem, jek jgħal kelma tobdiħ. Xoqot kewtel miaw, ħatoqot argumenta miaw, ħatoqot tikkustunja miaw, jekku li maqallem s-sit, għandu dritt jikmandak. U jien ċinu dmir tijak illi tobdi. Tobdi mill-ewwel. Imma daqlu ħallini l-ewwel immu nitfilm is-siri. U hemmhekk naraw il-difett f'dan il-dixxiplu. Il għaliex jekk l-iskrib li Ġesù qallu aħsiba. Lil dan illi ħajħalli għal aktar tard il-mixja ta' disċiplu għal aktar tard. Jilħaq jindifhem is-siri, nirċievi l-wirt, jekk m'hemmx ħsiebu dak iż-żmien il-ġardur kien jaqtawk mill-wirt. Wara da, ħaseb għal innifsu, tajjeb, ħaseb għal l-eżis tiegħu u ħaseb ukoll għal ġejt illi seta' jakkwista għax ħafna nies mhux biss meta tgħid x'inhu għażiż għalik, ma jsemmulekx biss nies, ma jsemmulek pereżempju l-kompjuter, jsemmulek is-safar, dak huwa għażiż għalija. Ġesù qed jgħidilna lest il tgħaddi mingħajr l-eżis tiegħek se jkuma nies jew huma oġġetti
مالا للسكريب قال له احسبها، قال له تحسبيش توش تحسبها هنعملوها بارادوز دين. طيب جسو قت يدلنا الكل كمهنا مجبورين هيك قت يدلنا تعجلش ما عجل تعجلش للسكريب ما عجل تشيب له ليهور توتالينا اثنين توتالينا اثنين عشان نهبتا نموزيوناو روحنا ونكونو يدون تيرو برون باتي جيرنا بحال إيكاروس اللي دانا عمل جوينا بالشما تانت تلا فلو للشمس دو بتلو وقف البحر تتييرا تفتيت ديزاستروزا إما عوكا تيدنا آجل آجل جسو يدسكريف نيس اللي بفيولنسا يتلو في السلطنة تالا يعملوا لعلمو تاخهم يعملوا كل سفورت باش يتلو مش حيقعدوا الاول يموت من السيري هم بات نارا كيف خلينا نرجع مهوتي فورسي نيهو السام تي اي يوم بات نرتيرا هم بات يقول لها فنا تشانس نقرا الببيا دينو دانو اجان دا ما يعمل سنس عليك جاسو قتينا اجل اما تعجلش تعجلش اما اجل dan id-dixxiklu qed jippropone li ħalli d-deċiżjoni vitali tax hija deċiżjoni vitali. Jekk hemm deċiżjoni vitali li tinfluenzana mhux biss l-omor tagħna, l-eternità tagħna. Hija jien inix lest li nkun dixxiplu ta' Ġesu. U nagħmel żgura għalija għan-nifsi s-sejħa u l-għażla tagħha. Dik hija kollox. Ta' dixxiplu ra li hemm affarijiet aktar għażiż għalih. Ġesu iwi jiġbu billi jgħidlu segwini u ħalli il-mejtin jitħnu l-mejtin tagħhom stess. L-ieħor kellmu bidjoma ta' dakinhar, Ġesu iwi jiġbu bidjoma ta' dakinhar ukoll. Qed jgħidlu ħalli d-dinja tiegħu ħsieb il-ħwejjeġ tad-dinja. Inti għandek affarijiet wisq aktar importanti u ċoja li taqbad il-mixja tiegħek warajja minn issa stess. Tipprokrastinax, tħallix għall-aħħar. L-iskrittura tgħidilna fi żmien favorevoli smajtek u fjum is-salvazzjoni entek ara issa huwa żmien aċċettabbli, ara issa huwa jum is-salvazzjoni. Nerġa' ngħid il-bniedem ikun vera qiegħed jitbellaħ meta jgħid ħanħalli għas-sena d-dieħla. Meta l-Bibja tgħidilna qas nafu għada x'sejġib. X'sejġib għada, min jafa, min jaf. Min jaf? U allura id-deċiżjoni titkun issa. Idu nxiddu il-madmat bla ma nqogħdu nikkavillaw jew nġibu diskusi, bla ma nipprokrastinaw, bla ma ħallu għall-għada għaliex għada ma nafux se jġib. L-istadina ta' Ġesu kienet u tibqa' ħudu l-madmat tiegħi u talmu minni għax jiena ma nswetu hum li f'qalbi u intom issibu l-mistrieħ għall-irwieħ tagħkom. Paradoss ieħor. Kliem illi trid tomodu biex tibda tifhmu, għaliex hawnhekk għandek madmat u mistrieħ. Ġesu qed jgħidilna biex naħdu it-tnejn, madmat u mistrieħ. Nibdew nifhmu meta nkun nafu x'inhu madmat. Madmat huwa dik il-biċċa njama tqila li kienu jpoġġuha fuq l-għon iż-żewġ barrin biex jaħartu biha. Mela madmat għandek restraint, għandek rażna, għandek xi ħadd li qed jikkontrollak, il-bidwi qed jikkontrollak fil-każ tal-barrin. U lilna Ġesu. Li qed jikkontrollana ħajjitna, ċadejna ħajjitna għalih. Għamel minni jint mulej. F'kull sens, f'kull ħaġa, f'kull qasam, kull jum, kull moment. Ħudu l-madmat u ssibu l-mistrieħ kif jista' jkun. Għax jekk il-madmat huwa peace, huwa toqol. Kif ħaseb il-mistrieħ? Pruvaw tkun taf. Dak huwa li għaddej minna jiena. Tajjeb, naf li hemm madmat fuqi. Kull dixxiplu veru jaf li hemm madmat fuqu. Il-qajtu volontarjament, mhux Ġesu ma sfurzax fuq. Fuqi. Għalli ħudu int u iva, la darba naf kemm ħabni, nirċivih fuq innifsi, naċċettaħ. U hekk kif jiena nidħol f'dik il-ħajja ta' servizz, ħajja ta' ministeru, ħajja ta' imħabba, skont il-liġi ta' Kristu, insib il-mistrieħ. Pruvaw taraw. Ġesu qatt ma wieħed xi ħaġa li tippruva. U tipprova ġenwinament u siba illi hija fażulla. Le. Ġesu huwa veritier.
ebda ammont ta' sakrifiċċju jew ċaħda ta' nfusna ma taqlana salvazzjoni vera. Le, salvazzjoni hija purament bil-grazzja tal-Alla. Hija favur, qotja minn għand Alla b'xejn. Il-ħlas tad-dup għal-mewt imma l-qotja b'xejn tal-Alla hija l-ħajja eterna fi Kristu Ġesu sidna. Il-ħajja eterna ma tiddependix fuq x'nagħmel jien, imma il-ħajja eterna nirċivija b'xejn minn għand Alla u b'dik il-ħajja ġdida fija, iva, nibda mixja konsistenti bħala dixxiplu ta' Ġesu. Ġesu jagħmlilna ċara l-impenn lejh irid ikun totali u bla riserva. Totali u bla għaliex għax hu ħabna totalment, kompletament, jgħidilna meta mwassad is-sija li hu jitlaq minn id-dinja u jirritorna lill-Missier billi kien ħabb lid-dixxiepli tiegħu ħabbhom sal-perfezzjoni, eis telos. Ħabbhom sal-aħħar ġieli taqra. Imma li tfisser il-frażi ħabbhom sal-perfezzjoni. Beda jħobbhom minn dusejħilhom, il-Pietru, l-Indri, il-Ġagbu, l-Ġwanni, ħallew ġbieki tagħhom segwewh. U baqa jħobbhom sal-perfezzjoni. Kif hu wera l-imħabba perfetta tiegħu Ġesu billi ingħata fuq is-salib għall-ġustifikazzjoni tagħna. Biex aħna d-dnubiet tagħna ikunu ta' bil-ħaq ikkanċellati quddiem Alla walla jilqana bħala wlied adottivi tiegħu. U allura l-impenn il-dedikazzjoni l-Ġesu jitlob minn għandna għandha tkun ukoll totali u bla riserva. U bla riserva. Matul is-sekli ħafna nies immaravigljaw u ammiraw il-Ġesu. Ħafna, anke Napoleon kien jammiraw il-Ġesu. Nistaġbu, nista' Napoleon li kien ħlif joqtol għamel ħajtu joqtol u jagħmel l-inġustizzji. Napoleon kien jammiraw il-Ġesu. Kien jammiraw kif mingħajr violenza. U mingħajr armi ġabar imperu għalih wisq ikbar minn tiegħu. Wisq ikbar minn ta' Napoleon. Napoleon kien jammiraħ, miegħu kien jammiraħ anke Voltaire, illi kien magħruf bħal bniedem li ma jemmix f'Alla kien jammiraħ. Ħafna filosofi kien jammiraħ Ġesu. Għarfu l-awtorità tiegħu, għaddew bħala bniedem ta' mħabba erf ta' purità, feċċew anke nies oħra il-provdimenti u l-fejqan tiegħu. Ħafna nies iridu l-fejqan tiegħu. Meta hekk. Dak mhux disċiplar. Dak huwa egoizmu sfrenat. Għatini dak li jiena nħoss li huwa l-bżonn tiegħi u ġesu qed jgħidli le. Nagħtikom dak li jien jidirli għandkom bżonn, mhux dak li jien bil-qalb imqarqa tiegħi naħseb li għandi bżonn. Hemm differenza kbira. Dawn nies madwar is-sekli anke stqarrew id-divinità tiegħu, kemm hemm nies li stqarru li huwa Alla nnifsu li deher f'ġisem uman. U fallew milli jagħtuh lilhom nfushom. Hawnhekk Ġesu qed jgħidilna taġġilx imma aġġel. Il għaliex mingħajri m'għandekx ħajja, m'għandekx futur, qed jistennik huwa biss id-dannazzjoni tal-infern. Hemm elf modi li jagħtu għall-infern, vera? Eske hawn reliġjonijiet fid-dinja sekk hemm. Modijiet li jagħtu l-infern. Però triq li żgħet traġika għall-infern, nisimgħu tajjeb din l-aħwa. Di tottalikom. Triq li żgħet traġika għall-infern hija dik li tgħaddi ma' ġempu l-pulptu biswit il-Bibja u min-nofs it-twissijiet u l-istedinijiet tas-Salvatur innifsu. Ħafna nies jiġilhom hekk. Semgħu, fehmu, raw, jibqgħu għaddejjin. Il-ħabib tagħna wissina dwar dan nies. Meta tgħid jiena nemmen f'Ġesu, tgħid li iva nemmen li huwa Alla l-Iben li deher fostna bħala bniedem perfett. Għax ħaj perfetta li volontarjament ta' li u nifsu għal fidwa tagħna li kien irxoxtat fizikament minn belli mwiet, molli fl-ogħla smewiet u minn hemmhekk qed jinterċiedi għal nisu. U minn hemmhekk ukoll qegħdin nistennew li jerġa' jiġi għat-tieni darba. Dan huwa l-Vanġel. Ġesu jridna nidentifikaw ruħna totalment miegħu b'talhom mod u maniera li l-mixja tagħna tkun deċiżament identika ma' tiegħu.
jiena msalab ma' Kristu, ma' dan kollu jinnex, ma' mux jien. Wa' Kristu li għiex fija. Ġifir, jekk aħna qegħdin naqtgħu qalbna illi min jaf kieku Alla jgħid li ngħix m'għakom dita jew ngħix mingħajr li jeżisti jgħid. Alla fil-grazzja tiegħu huwa aktar minn suffiċjenti. Alla isostni, Alla iwiżen, Alla jgħin il-dawk illi iva, juru rieda tajba. Ġejt għandu, ġejt għand Ġesu. Tiġix, jekk inti persuna emozjonali, tajjeb, tajjeb. Però ftakar l-emozzjoni tmux biżejjed. Ir-rieda. Ir-rieda ferma. Ir-rieda deċiżiva. Rridu nersqu lejh bit-termini u l-kondizzjonijiet tiegħu. Mhux kif jidhirilna aħna, mhux ħanieħu nofs it-torta, biċċa, le. Ġesu qed joffrilna l-pakkett sħiħ. Pakkett sħiħ huwa salvazzjoni b'xejn u aktar minn hekk dixxiplar ta' vera, dixxiplar ġenwin fil-ħsibijiet tagħna, fid-diskors tagħna, fl-emil tagħna, tant li aħna n-nies ikun faċilment għalihom li jaraw l-opri tajba tagħna u jigglorifikaw lil missierna li hu fis-smawiet. Amen.